Naħseb li kbar inkwiet li għanna, u nejda b'umiltà, għax min jien biex noqgħod x'inkwit għandna, imma li kbar inkwiet li għanna u li qed naqtaw qalbna. Qed naqtaw qalbna li d-dinja tista' titjieb, li l-affarijiet jistgħu jitranġaw, li l-inġustizzi jistgħu jissewwew. Qed naqtaw qalbna li t-tajjeb jirbaħ. Qed naqtaw qalbna li il-prinċipju huwa tajjeb fih innifsu u jagħmel sens u jirrendi riżultati tajbin. Ninkwit ħafna li xed nara soċjetà li qed tirrealizza li isma' it's all fucked up. Ħanejda għaliex hekk biss tista' tiftijem minn ħexa mexa, minn ma ħexix inħexa, mela naħxi għax jew naħxi jew ninħexa. U dik tinkwetani ħafna. Għax dik toħodna lura għal-liġi tal-ġungla. U mhix vera, minn ħexa mexa vera għal ftit. U mbagħad inħexa wkoll. Nemmen jien ara xed jiġri lill-politiċi jew lill-persuni li kienu fil-politika u b'xi mod jew ieħor kienu qed ifottu u huma wkoll issa jekk mhux issa dalwaqt se jinħxew. Imma nibża li xi nies qed jibdew jemmnu hekk. U jekk in-nies jibdew jemmnu hekk allura jieqfu jemmnu li d-dinja tista' tinbidel għall-aħjar. U jieqfu jemmnu fl-ideali. U l-mument li tieqaf temmen fl-ideali titlef it-tama. Allura n-nies iħossuhom helpless quddiem il-korruzzjoni, quddiem il-problemi li hemm fil-ħabs, inti ktibt fuq il-ħabs il-bira. Jisob biex ħanagħmel fuq dik anyway jiena m'għandi l-ħadd il-ħabs, aktar qatt mhux nkun il-ħabs, għaliex jew ma nagħmilx crimes kbar jew nkella l-crimes li qed nagħmel qed jirnexxieli naħbihom, allura aktar mhux se ninqabad, so m'għandix problema le. Dik tinkwetani li qed nibdew naqtaw qalbna mill-ideali. Isma' l-ideal ma jeżistix ġast ejja, ma jeżistix ideal. U l-moment li nieqfu nemmnu fl-ideal daqshekk nispiċċaw.